Il-Bank tal-Iżvilupp li qed iwaqqaf il-Gvern Malti m'għandux lan li jagħmel il-qlieħ. Iżda se jkun hemm biex jgħin proġetti li jistgħu jkunu utli għall-ekonomija Maltija. Spjega dan id-Deputat Prim Ministru Lewis Grech li fissem il-Gvern ressaq liġi fil-Parlament. Daħ ikun bank li ma jkunx qiegħed biex jagħmel il-qlieħ, dik hija l-inqas priorità li għandu, il-priorità li ħajkolli li hu laqqas ħajkollok iċ-ċans li tiddepożita flus hemmhekk. Allura il-rol primarja tiegħu hija li hu jagħmel tajjeb fejn il-banek kummerċjali, għax inti dan jimla fejn il-banek kummerċjali ma jkunux jistgħu jaslu. Jew għax jibżgħu mir-riskju, alla volja aħna nafu li jkollok proġetti tajbin, proġetti b'saħħithom, proġetti vijabbli, però il-banek ma jkunux lesti li jiselfu u jagħtu l-finanzjament inħabba riskju. Il-Bank Malti ta' Żvilupp qed jipproġetta li jkollu karta bilanċjali ta' madwar 850 miljun euro u jagħti self ta' madwar 780 miljun euro fl-ewwel 5 snin tal-ħidma tiegħu. Il-bank se jkollu kapital awtorizzat ta' 200 miljun euro li minnhom se jitħallsu 30 miljun euro fl-ewwel ftit xhur biex il-bank ikun jista' jibda jopera. Il-kapital tal-bank mistenni li jkompli jikber permezz ta' self minn banek kummerċjali u istituzzjonijiet finanzjarji internazzjonali. Il-Gvern Malti kiseb l-approvazzjoni għat-twaqqif tal-bank minant il-Kummissjoni Ewropea u minant l-Aġenzija tal-Istatistika Ewropea, il-Eurostat. Il-Deputat Prim Ministru sqar li ma jeskludix li eventwalment il-bank jista' joffri bonds lil pubbliku Malti. Il-bank se jkun 100% tal-Gvern Malti, però se jkun autonomu fid-deċiżjonijiet tiegħu fil-waqt li jimxi skont prattiċi internazzjonali u b'mod prudenti. Biex jassigura dan se jkun hemm ukoll board ta' supervizjoni b'setat qawwija. Id-Deputat Prim Ministru qal li dan se jkun qed jaħdem pari passu mas-settur privat fuq il-proġetti, b'mod li s-settur privat ikollu mhux inqas minn 50% tal-investiment. Dan huwa strument da ħajkun istituzzjoni li ħaniformulaw li ħajkun kruċjali fil-iżvilupp ta' l-ekonomija ta' pajjiżna, da ħajkollu l-objettivi immedjati tiegħu, l-objettivi prinċipali ewlenin huwa li jgħin kemm jista' jkun l-intrapriżi żgħar u medji, kif ukoll però hu ikollu rol qawwi fuq l-infrastruttura ta' pajjiżna.